Nazzjonalisti li kienu jappoġġjaw lill-eks kap nazzjonalista Adrian Delija qed ikomplu jkunu murija l-bib ta' barra tad-Dar Ċentrali. Fosthom l-eks membru fil-Kumitat Sezzjonali Nazzjonalista f'Taslima Tony Gallia li spiċċa fil-mira tal-fazzjoni Busuttil u tqaċċet ukoll mis-sala tal-att tal-voti. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd li spjegat kif Gallia ġie sfiduċjat mir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista stess fil-Kummissjoni Elettorali, dan bl-iskuża li qalu li huwa wisq partiġjan. Tony Gallia kien wieħed minn dawk li jagħmlulu l-bsaten fir-roti sabiex ma jiġix elett fl-elezzjoni tal-Kumitat Sezzjonali ta' Taslima. Il-manuvri li affaċċja qabel l-elezzjoni għal Kumitat Sezzjonali wasluh biex flimkien ma' 8 kandidati oħra jirtira mill-elezzjoni. Dan l-iżvilupp wassal ukoll għar-riżenja tal-Kumitat Nazzjonalista ta' Bormla li ma ġerħux il-mod li biħraw li l-ħutom nazzjonalisti ikunu ittrattati u minati. Sorsi fiħdan id-Dar Ċentrali qalu ma' One News kif id-diskors tal-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla tefal melħ fil-ferita. Dan b'referenza r-reazzjoni li kellu għall-appell li għamlet is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borch-Knight biex il-Partit Nazzjonalista jingħaqad u jerġa' jilqa' fiħdanu lin-nies ta' Delija. Ma' tmiem l-appell ta' Borch-Knight, Bernard Grech beda d-diskors pawża ta' ftit sekondi biex imbagħad filwaqt li tenna li jinsab kommos dar fuq il-kelliema ta' qablu u bit-bissima fuq fommu għalila li rnexxiela tbikkieħ. Skużawni jekk leħni jinstema' xi ftit kommos. Imma rnexxielek. Dan għalkemm li l-mill-kamera su diskorsi dawk li appoġġjaw lil Adrian Delija fit-telieqa kontra Bernard Grech komplew jaraw li l-ħutom nazzjonalisti jitwarbu u jintwerew il-bib ta' barra. Fil-fatt bosta ħassew murtati għad-diskors ta' Beppe Fenekadami, deputat ieħor tal-kap Bernard Grech, li kien għalhekk hekk kif dawk li rtiraw mill-elezzjoni ħassewhom attakkati anke personali. Kulħadd jaħseb li jrid, però naturalment dak kienet elezzjoni ta' Kumitat Sezzjonali ġewwa Taslima mill-għalija. Kien hemm nuda kandidati rtiraw affarijiet tagħhom naturalment l-affarijiet ikomplu. Grazzi.